Merci beaucoup. La parole est maintenant à Madame Mizzi, que je salue puisqu'elle prend la parole pour la première fois dans cette Assemblée. Nous lui souhaitons la bienvenue. Thank you, Madame. Uwan nugribilaria li edawun il-lum fi rol tiegħi bħala membru tal-Parlament Ewropew. Huwa ta' soddisfazzjon u nur ukoll fatt li jien l-ewwel marra Maltija li ġiet eletta bħala membru ta' din l-istituzzjoni prestiġjuża u importanti. F'dan iż-żmien ta' maltemp fix-xena politika u ekonomika Ewropea, hemm ħtieġa li bħala Parlament Ewropew nagħtu sinjal qawwi u ċar liċ-ċittadini tagħna li aħna qegħdin hemm għalihom u li dan il-Parlament ħajkun protagonista sabiex iżgura li din iż-żmien diffiċli spiċċa llum qabel għada. Madam President, fil-ħidma tiegħi fil-Kumitat ta' Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji, ħankun qiegħda nagħti semi sabiex niżgura li l-ekonomija Ewropea tirkupra mill-aktar fis possibbli. Nemmen li sabiex nagħmlu dan hemm bżonn aktar minn qiegħed qabel niżguraw li ma nkissrux li l-ekonomiji tal-pajjiż tagħna b'awsterità żejda, iżda niffokaw fuq miżuri ta' tkabbir ekonomiku sostenibbli. Huwa ta' privileġġ għalija li għandi din l-opportunità li nservi lill-poplu Malti fil-Parlament Ewropew. Għalhekk injat li ħanagħmel l-għalmu tiegħi kollu sabiex inħares l-interessi taċ-ċittadini Maltin Ħawċin u Ewropej bit-trasparenza u integrità kif ixraq u kif hu mistenni minn dil-kariga f'data lili. Grazzi. Merci Madame Mizzi, comme c'était la première fois, on vous a donné un petit peu plus de temps. Je donne maintenant la parole à Madame Nibler.